Min keja li għadna kif bdejna zmin ta' randan, f'dawn il-ġranet fil-mosta għet jorganizzat organizzat seminar presepistiku. Seminar dwar is sena tal-presepi immex mill-presepista maruf tal-jan, Francesco Farano. Dan is seminar qed jiġi organizzat mill-Kunsill Lokali tal-Mosta fis-sala tal-istess Kunsill f'ambjent tal-Miliet u jiġi fit tmiemu nhar ħadd li ġej. Għal dan is-seminar qed jattendi l-aqwa talent lokali minn diversi rħula u blit pajjiżna b'ħafna minnhom ikunu wkoll qed jirrappreżentaw wirjiet ta' livell u li matul l-ġranet tal-Miliet. Fi klim is-sindku tal-Mosta kit kassar, dan is-seminar jixet l-impenn tal-Kunsill Lokali tal-Mosta mmexxi minn maġġoranza nazzjonalista favur il-kultura u t-tradizzjonijiet lokali. U għatenna wkoll li dan u ta' kif nuru l-apprezzament lill l-artisti li l-maġġoranza tagħhom jaħdmu fiskitta skitta djar tagħhom. Il-presepista u artista li qed dan is-seminar Francesco Farano jistqar li l-presepju mhuwiex passatemp lanqas passjoni iżda stil ta' ħajja. Preżenti għal ftuħ ta' dan is-seminar kien hemm is-segretarju parlamentari Silvio Parnis u l-koordinatur tal-Partit Nazzjonalista għall-Kunsilli Lokali Charles Bonello.